It-tħassib tal-ġenituri ta' persuni b'diżabilità mhumiex biss ser jiġri minn uliedhom meta jiġu nieqsa huma, iżda wkoll li dawn il-persuni jkunu finanzjarjament indipendenti. Iċ-ċavetta għal dan huwa x-xogħol li jagħti opportunità lil dawn il-persuni mhux biss ikunu finanzjarjament stabbli, iżda jħossuhom ukoll li għandhom dinjità bħal kwalunkwe ħaddiem ieħor. Waqt laqgħa li tellat nhar il-ħamis li għadda mill-Fondazzjoni Ideat tkellmu fost l-oħrajn persuni li jħaddmu n-nies u ġenituri ta' persuni b'diżabilità li jurew it-tħassib tagħhom għan nuqqas ta' opportunitajiet ta' xogħol. Filip Rizzo, direttur ta' Inspire u persuna li tħaddem in-nies b'diżabilità, saħaq li teżisti diskrepanza ta' kemm hawn nies b'diżabilità li huma ħaddiema u dawk li mhumiex impjegati. Fil-6 jur tal-abbli xi 95% min nies li jridu jaħdmu. U fis-settur tad-diżabbli 5% biss jaħdmu u 95% ma jsibux opportunitajiet. Filip Rizzo li huwa wkoll ġenitur ta' persuna b'diżabilità tenna tħassib tiegħu dwar in-nuqqas ta' residenzi għal dawn il-persuni wara li jiġu nieqsa l-ġenituri tagħhom. Baqa' lura wisq fil-fatt illi m'għamilx residenzi għat-tfal tagħna għal meta mmutu. U mhux sewwa illi tkabbar l-aspettattivi billi tgħin lil nies diżabbli sakemm ikollhom 16-il sena. U mbagħad ma tgħinhomx iktar. Il-Viċi Sindku tal-Kunsill Lokali taż-Żejtun Ġewna Ġuż ispjegat kif il-Kunsill Lokali taż-Żejtun jimpjega persuna b'diżabilità, inizjattiva li kunsilli lokali oħrajn għandhom isegwu. Għalhekk ħassejna li bħala kunsill il-policy tagħna li nimpjegaw xi ħadd minn Dar Nazzaret. Waħda ngħinuha din il-persuna biex tkun indipendenti u barra minn hekk tħossha parti mill-komunità għax inti gvern lokali, il-kunsill lokali u bekk qed inħajruha li tkompli mixja l qudiem fil-ħajja tagħha.